Dak li ħdimna lih bħala pajjiż irnexxielna naslu għal riżultati li xtaqna fil-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt l-attività politika f'Ħaddingli fejn mhux biss esprima s-sodisfazzjon tiegħu iżda ringrazzja lill atleti u l-voluntieri li taw semhom għall-imħabba tagħhom għall-isport u għall-pajjiżna. Il-Prim Ministru nnota l-appoġġ kontinwu li kien hemm tul din il-ġimgħa lejn Tim Malta u x'emozzjonijiet kien hemm meta l-atleti tagħna kisbu s-suċċess. Robert Abela qal l-investiment li sar fil-qasam sportiv jixed kif meta bħala pajjiż ikollna l-prijoritajiet tajbin m'hemm ebda settur fejn ma nistgħux niksbu iktar u aħjar. Semma kif fl-aħħar snin fit-tħejja għal din il-ġimgħa importanti fimna li ma nistgħux nikkuntentaw bli nieħdu sehem imma ridna nkunu fost l-aqwa. Huwa l-frott ta' ħafna talent, il-frott ta' ħafna sagrifiċċju li mhux biss sar mill-atleti imma sar ukoll mill-familjari tagħhom. L-umma mbagħad ukoll huwa l-frott ta' ħafna investiment li għamilna bħala pajjiż. Għamilna investiment fuq żewġ binarji, fuq it-taħriġ u fil-faċilitajiet. Dr. Abela qal l-investiment fil-faċilitajiet sportivi madwar pajjiżna mhux se jieqaf. Fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qegħdin ninvestu faċilitajiet li ma bnejnihomx għal dan il-logħob. Għandek uħud mill-faċilitajiet f'dixxiplini li laqqas kienu parti ta' dan il-logħob tal-pajjiżi żgħar. Huma faċilitajiet li jridu jservuna mhux biss llum imma l-futur illi swew għexieren ta' miljuni ta' euro. Fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qegħdin ninawgurawhom investimenti mill-isbaħ madwar il-pajjiż u hemmhekk ukoll dawn kienu kollha frott ta' deċiżjonijiet strateġiċi illi ħadna. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu b'messaġġ ċar favur Tim Malta. L-għajta ta' Tim Malta għalina mhijiex għajta ta' din il-ġimgħa biss. Hija għajta li tibqa' ċentrali f'dak kollu illi nagħmlu għax flimkien nistgħu niksbu aktar għall-familji tagħna. Flimkien nistgħu nagħmlu aktar għall-lokalitajiet tagħna. Flimkien nistgħu nfasslu aktar u aħjar għal uliedna. Flimkien nirnexxu bħala poplu u pajjiż maqut. Flimkien għax għandna fiduċja fikom. Flimkien għax għandna fiduċja f'pajjiżna.